It-tieni qari huwa meħud mill-epistola lill-Ebrej, kapitlu 13, l-ewwel 4 tifrus. Wasalna fl-aħħar tal-epistola u l-awtur wara 12 kapitlu ta' dottrina ħalli għall-aħħar l-applikazzjoni. Ġifieri il-kmand prattiċi għall-ħajja tagħna. U hawnhekk għandna bidu ġifieri tal-aħħar sezzjoni li ħanaqraw fuqha. Ħadd is-sokta l-imħabba fraterna. Titraskurawx l-ospitalità għax b'din xi wħud blandunaw ospitaw l-anġli. Ftakru fil-priġunieri bħalli kieku ikkalzrati magħhom u fl-immaltrattati la darba intom infuskom ukoll tinsabu fil-ġisem. Iż-żwieġ għandu jkun onorat fost kulħadd u s-sodda matrimonjali mhix kontaminata għaliex Alla qatt jiġġudika ż-żinja u l-adulteri. Ħadd is-sokta l-imħabba fraterna. Jiġifieri ħadd kompli, ħadd iżdied, ħadd ippersisti il-Filadelfija bil-Grieg. Mhux dik l-imħabba komuni lejn il-bnedmin kollha, imma dik l-imħabba ristretta għal kredenti fil-komunità. Dik l-imħabba bejn l-aħwa fil-ġema tal-insara. Dik l-imħabba ġifieri bejnietna aħna li nemmu. Mela l-kmand nistgħu npoġġuh fi kliem ieħor u ngħidu komplu ħobbu l-xulxin. Komplu ħobbu l-xulxin. Għax huwa d-dmir tagħna, huwa d-dover tagħna, anzi l-Apostlu jmur pass lil u jgħidilna li aħna midjunin għandna dejn li nħobbu l-xulxin, dejn ukoll li rridu nħallsuh. U ma nistgħux ma nħalluhx li mhux imħallas. Fil-fatt fir-Rumani 13:8 jgħidilna tiddejnu xejn ma' ħadd ħlief li tħobbu l-xulxin. Mela dan il-kmand biex inkomplu nħobbu l-xulxin jimplika żewġ affarijiet. Importanti li nibdew b'dal-ħsieb. L-ewwel nett jimplika li l-imħabba tiġa qedem. Jekk għattu attent innutaw, mhux ħajkun hemm fostkom l-imħabba fraterna, imma ħadd issokta l-imħabba fraterna, jiġifieri l-enfasi huwa fuq il-manteniment u l-kobor ta' dik l-imħabba, mhux fuq l-eżistenza tagħha. Ġifieri l-awtur jassumi li l-imħabba fostna tiġa qiegħda hemm. Din hija assunzjoni ċara, jiġifieri tiġa kellhom l-imħabba lejn xulxin. Fil-fatt din l-imħabba hija don spiritwali li kull Kristjan jingħata fir-riġenerazzjoni. Hija don li kull Kristjan jingħata. U mill-bidu nett il-Kristjan iħoss ġibda naturali, jisa affezzjoni qawwija lejn kredenti oħra. Hekk kif jirrealizza li tant għandu affarijiet komuni magħhom. Pereżempju jinduna illi emmen l-istess Evanġelu bħal ħutu tal-grazzja. L-istess mod inħeles mid-nubitu darba l-dejjem bħal ħutu. Miservi l-istess sit huwa skjav bħal ħutu. Għandu l-istess sanijiet f'moħħu, dusija bħala l-objettiv prinċipali. Jara li ħutu għandhom ukoll l-istess veduti dwar id-dnub, il-gravità tiegħu, eċċetera. M'għandhom l-istess xewqat li jħobbu lill-Alla, li jservu lill-Alla, li jkunu użati mill-mulej. Għandhom l-istess saġġ spiritwali u ġuħ spiritwali li jkomplu jitalmu mill-Bibbja u mill-qari. Jara dan f'Ħutu għax jarah fih ukoll. U għandu l-istess imħabba u devozzjoni lejn Sidu Ġesu. Irid iħobb lilu l-ewwel qabel kollox. U ġifieri dawn l-affarijiet li jara komuni fir-realtà mill-bidu nett iħoss illi iktar għandu affarijiet komuni ma' Kristjan li għadu jintaqa' miegħu l-ewwel darba milli ma' xi kredent li ilu jafu snin. U din esperjenzajniha. Vera mill-ewwel isek tintaqa' ma' Kristjan u volja ma tafux tħossok iktar m'għandek ġibda leħ. Għaliex l-imħabba fraterna kif għadna tiġa tinsab f'kull min hu mwieled mill-ġdid. Mill-bidu nett tissawwa f'qalbu permezz tal-Ispiritu Santu. Fil-fatt infakkarkom hija waħda mill-evidenzi tar-riġenerazzjoni. Tiftakru dak il-kliem naqra jibes fl-ewwel Ġwanni 3:14
Aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja, ismaw, prova din, għax inħobbu lill-aħwa. Min ma jħobbx lill-aħwa jibqa' fil-mewt. X'jiġifieri? Jiġifieri min m'għandux fih ħajra jew interess għax-xirka tal-aħwa, min ma jħobbx, min m'għandux ġibda u attirat lejn ħutu fil-mulej, probabbilment mhuwiex imwieled mill-ġdid. Dan li jgħidilna Ġwanni, għaliex f'dawk kollha mwilda mill-ġdid hemm din l-istint għall-imħabba fraterna. Fil-fatt John Owen it-teologu jgħid hekk, hija ħaġa tal-meravilja. Kif ċertu nies jipperswadu lilhom infushom li huma Kristjani. Meta mhux biss huma barranin, imma saħansitra dewwa għal dit tip ta' mħabba. Mela l-implikazzjoni l-waħda hija li l-imħabba diġà tinsab fina. Mhux biss, imma l-aħna kmandati sabiex nippersistu biex l-imħabba fraterna tissokta, nistgħu nikkonkludu wkoll li l-imħabba fraterna tista' tmajna. Mhux hekk? Qegħdin nisma' bqgħu tikber, allura jekk ma ssirx hekk tmur lura. Fil-fatt Arthur Pink jgħid hekk, l-imħabba fraterna hija pjanta delikata illi għandha bżonn ħafna kura u attenzjoni. Jekk ma nieħdux ħsiebha u nsaqquha malajr titbiel. L-imħabba fraterna hija xirka tenera ħafna u malajr tkun affettwata mir-riħ kiesaħ tal-kattiverja u mill-ġlata ta' kliem aħrax. Biex tifjorixxi trid tkun imħarsa bir-reqqa u kkoltivata bit-tħabbrik. Appena nitwildu mill-ġdid, din l-imħabba nafu tkun qawwija fina vera, però jista' jkun anke forsi minn sitwazzjonijiet li ngħaddu minnhom fl-esperjenza tagħna, weġġat minn Kristjani oħra u x'ma nafx jiena, jista' jkun li din l-imħabba ma tibqax daqshekk qawwija. U tibda titbiel, tmajna, tmur lura. Anke Calvinu fuq hekk jgħidilna ġeneralment dal-kmand biex jitsokta l-imħabba huwa bżonn już ħafna billi xejn ma jiżżers inna l-hemm malajr daqs l-imħabba. Faċilment iżżers inna ma' żmien l-imħabba. Mela, irridu nkunu konxi li hemm ħafna affarijiet li jfixklu din l-imħabba li jimpedixxu milli din l-imħabba tissokta, tkompli, tikber, tifjorixxi. Rajtu għalhekk għandna din l-eżortazzjoni, biex nieħdu ħsieb, biex naraw x'nistgħu nagħmlu ħalli din l-imħabba mhux talli ma tibridx imma tkompli tikber. Mela mistoqsija hija kif ħanobdu dal-kmand, mhux hekk? X'inhu mitlub minn kull wieħed u waħda minna sabiex l-imħabba fraterna tikber. U kif nistgħu modi prattiċi nagħmlu xi ħaġa biex naraw li tkompli tissokta. Qabel xejn, hemm affarijiet li m'għandhom qatt ikunu fostna. Qatt m'għandhom ikunu bejn ġema ta' Kristjani. Id-diviżjonijiet firdit bla sensu tilwim lejra u l-ġlied. Dwarhom naqraw fl-ewwel Korintin kap 1:11, dawn l-affarijiet m'għandhom qatt ikunu fostna u fost ġema ta' Kristjani. Irridu nevitaw ukoll, pereżempju, niġġudikaw il-xulxin bla doġġ. Bla doġġ. Li nitkellmu kontra xulxin, jew forsi nqassu, hemm wara dar xi ħutna fil-mulej. L-ingergru kontra xulxin kemm importanti li di ma tkun qatt li inti tgerger kontra kontra l-pastor, dak it-tgergir. Jew li tikdeb lil xi ħadd fil-mulej. Ċertament irridu nevitaw ukoll li ma nagħmlu ebda ħsara. Orrajt il xulxin. Però mhux biżżejjed nevitaw dawn il-ħwejjex negattivi, daw il-ħwejjex negattivi li jħarbtu l-armonija u l-unità bejnietna le. Irridu wkoll niffukaw fuq dawk il-ħwejjex pożittivi x'nistgħu nagħmlu mhux hekk biex l-imħabba fraterna tikber, tissokta, tkompli tiżdied. L-ewwel nett, jekk irridu l-imħabba fraterna tissokta, irridu niltaqgħu regolarment ma' xulxin u nibnuh biberiji. Dan irid ikun bażiku. Alright, anke f'din l-epistola f'Kapaċra vers 24 naqraw hekk. Ħa nikkunsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-opri tajba bla ma nabbandunaw il-ġmieħ tagħna flimkien bħalma jidraw ta' xi ħud. Irridu niltaqgħu fiżikalment. Hekk biex nħobbu l-xulxin u biex l-imħabba fraterna tikber.
Nafu, rajt li hawn xi wħud eċċezzjonijiet li din mhix possibbli għalihom minħabba ċirkostanzi nifhmuha. Mhux hekk mhux ħa nisfurzaw b'mod irraġunevoli lil dawn in-nies, le. Però l-attendenza ta' xi wħud minna li nistgħu nkunu hawn regolarment għall-laqgħat hija irregolari. Hawn min jattendi għall-laqgħa meta jkollu aptit, meta jfettillu, meta m'għandux impenn ieħor. Hekk jiġi impenn l-ewwel ħaġa li jneħħi l-laqgħa. Veru wkoll il-ħajja ta' ħafna minnha maġla, min m'għandux ħajja vera mimlija ta' żbajda. Xogħol, dar u attivitajiet oħra. Vera jew le. Però jekk ħadħallu id-doveri tad-dar tax-xogħol li huma tajbin jimlewlek ħajtek sal-punt li ma ssibx ċans u ħin li tattendi għall-laqgħat, allura ta' min tikkonsidra sew il-prijoritajiet ta' ħajja tiegħek. Għaliex żgur għandek bżonn tirranġhom. U x'ħajġrilek ħatinqata' mill-ħajja tal-Knisja bil-mod il-mod, ma tkunx taf x'qed jiġri u lant maqtuħ mill-ħajja tal-Knisja m'intix tkun kapaċi wkoll la tħobb u waqqas tkun maħbub għax int maqtuħ il-bogħod. Ġifieri l-aħwa xi wħud minnkom naf qatt ma kontu impenjati sew fil-laqgħat. Nixtieq ninkoraġġikom li tibdew tattendu għall-laqgħat li nagħmlu b'mod regolari. U ma tillaxkawx, għax faċilment kull wieħed waħda minna nillaxkaw. Jekk għandek opportunità li tattendi, attendi. U toqgħodx titażżen, toqgħodx tgħid tonqgħod ninqala mid-dar u għax għandix nagħmel le. Huwa d-dover li tintaqa' flimkien għaliex huwa d-dover tiegħek li f'dik il-laqgħa inti tħobb il-aħwa. U ħaġa li tiftakru għax dan ħaġa li nagħmlu żball, ħafna jattendu bil-ħsieb primarju x'ħajjieħdu. U allura jekk inti tgħid noqgħod id-dar u hija billi ma nismax prijiet oħra, u hija billi ma tinsix. Int ma tattendix hawnhekk biss għalik innifsek, imma tattendiha għal ħadd ieħor. Min qallek li minflok qatt id-dar ġejt hawn u xi ħadd kellu bżonn jiftaħ qalbu kontent li smajtu. Ftakruha din, jien personalment dina kienet tgħinni ħafna anke meta kolli tentazzjoni bqa' d-dar, mhux għalija ma ħammur għax forsi xi ħadd mill-aħwa jkollu bżonni dikinhar u jien ma nkunx hemm. Mela importanti ħarad biex l-imħabba fraterna tissokta irridu nintaqgħu flimkien. L-imħabba fraterna wkoll tikber jekk inħadnu veduta biblika ta' xulxin tal-aħwa. Nistaqsi kif tħares lejn ħuk li jagħtaw u lejn oħtok. Kif tħares lejhom dak il-ġuvnot lejn dik it-tfajla. Kif tħares lejha inti? Issa ma' x'jgħidilna Ġesu f'Mattew 12. U xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin bil-wifqa barra. Ifittxu jkellmuk. Immu jieġeb u qal lil dak li qallu min ommi u min huma ħudi. U waqt li ma taridu lejn id-dixxipli tiegħu qal ara hawn huma ommi u ħudi. Għax kull min jagħmel rida ta' missier li hu fis-smewiet dan hu hija u oħti u ommi. Qatt ikkunsidrajtu dak li litteralment. Qatt ikkunsidrajtuh għaliex hekk għandna ngħidu. Ta' fl-ewwel Timotju isemgħu x'parir jagħti l-Apostol lil Timotju f'Kapitlu 5. Iċċanfarx raġel aktar anzjan minnek, iżda eżortah bħala missierek. L-irġiel aktar żgħażagħ bħala aħwa, in-nies aktar anzjani bħala ommijiet u n-nies aktar żgħażagħ bħala oħtijiet, bħal kull safa. Aħna familja l-aħwa u rridu nħarsu lejn xulxin b'dan ir-rispett, b'dan ir-rispett reċiproku li dik il-mara tikkunsidra bħal ommok, jew dak il-ġuvnot bħala ħuk, jew dak ir-raġel bħala missierek. Manka Rumani 12:10 kunu devoti lejn xulxin bl-imħabba fraterna. Għatu preferenza l xulxin fl-unur. Qed taraw ġifieri onoraw il-xulxin. Għatu preferenza l xulxin bl-unur. Onoraw il-xulxin iktar minnkom infuskom. Ġifieri kunu ħerqana biex turu rispett. Wieħed il-ieħor. Mela jekk irridu naraw l-imħabba fraterna tissokta, ħanismaw il-xulxin. Ejja nħarsu lejn xulxin u b'dik il-veduta biblika. Biex l-imħabba fraterna wkoll tissokta, jeħtieġ ukoll
inrawmu fina interess ġenwin f'xulxin, concern. Meta kienet l-aħħar darba li inti jersaqt fuq xi ħu jew oħt u sinċerament staqsejtu kif int, mhux għall-kurjanza jew għall-kurżità biex tkun taf x'qed jiġri, le. Ġenwinament, għax jimpurtak minnu, jimpurtak minna. Staqsilek innifsek meta għamilta. Kif int hija. Ovvjament imbagħad waqaftu smajtu jew smajta u jekk hemm bżonn tajtu kelma ta' parir. Qegħdin nagħmluh da bejnietna jew li għaliex dan huwa mod li nikbru fl-imħabba. Okay, importanti li anki xi ħadd li ma attendix. Okay, rajt il xi ħadd li s-soltu jkun hawn. ċempillu ibgħat messaġġ. Toqgħodux tiddejqu tħossukomx naf hawn Kristjani li għandhom esperjenza kera ta' di. U jħossu ċertu isom waħd pulizija għala ma ġejtx biex peġita mhux hekk, imma mbagħad ma morrux l-estrem ieħor. Jien ġieli nħoss ngħid isma' u ngħid min jaf kif ħajgħid isniet niġri wara, ejwa hekk hemm bżonna, ħajaħseb li jrid. Jien sinċerament f'qalbi rrid inkun naf għandek ġralek xi ħaġa, għandek bżonn xi għajnuna. Genuine concern, okay, lejn xulxin, u nuruh b'diversi modi oħra, mhux biex billi nsaqsu xulxin, imma neħdu ħsieb xulxin. Huwa punt importanti biex nikbru fl-imħabba fraterna. Ukoll biex l-imħabba fraterna tissokta rridu nilqgħu il-xulxin. L-ewwel nett, nilqgħu il-xulxin u anke forsi l-barranin fiżikalment meta jiġu hawn. Għajd bonġu, da m'hemmx għalfejn ta' għandna u tbuż, għajdu bonġu l-xulxin. Orajt qed pjaċir li qed narak. Nilqgħu il-xulxin. Ejjew nipprattikawha din għax huwa mod li nikbru fl-imħabba. Mhux biss li nilqgħu il-xulxin fis-sala imma nilqgħu il-xulxin fi qlubna. Kemm huwa importanti. Li jiena nilqak, indaħlek f'qalbi bħalma Ġesu laqalilna u daħħalna f'qalbu. U ma laqanix għax aħna perfetti, vera, ma laqanix għax aħna sbieħ, għax aħna ma nagħmlu żbali, imma le. Laqana f'qalbu biex jagħmlilna l-ġid, biex jħobbna. Ejjew aħna wkoll. Ċertament mhux ħanilqgħu l-xulxin għax aħna l-aħjar l-isbaħ, le. Nilqgħu l-xulxin biex f'qalbna biex nagħmlu l-ġid u nħobbu l-xulxin. Ukoll nilqgħu l-xulxin fi djarna. Għattu attenti, mit-tieni vers kien titraskurawx l-ospitalità għax bdin xi wħud bla manduna ospitaw lill-anġli. L-ospitalità fi djarna, kemm qed nipprattikawha, again, mhux kulħadd jista', mhux kulħadd għandu sitwazzjoni li jista', però qatt stidint il-xi koppja id-dar mqarat għall-ikel jew il-xi ħu jew oħt li huwa waħdu jew waħedha, ew tistiednu għax-xirka fid-dar tiegħek, m'hemmx għalfejn ikollok xi villa, ta' toqgħodux is-sempliċità m'hemmx għalfejn tagħmillu xi pranzu, fis-sempliċità ta' dak li għandek. L-ospitalità kemm hija importanti. U dina li xi ħud bla manduna ospitaw l-anġli, ħanajdilkom. Mhux inti tbirek il dak li tistieden, qed nara il-rows vera, nafu x'jiġifieri, toħodix bi kbira li huma jbirku lilek. Jiġifieri ma noqogħdux lura, nagħmlu din ukoll l-att u nkunu ospitali ma' xulxin, għax huwa mod li nikbru. Mela jew nilqgħu l-xulxin hawn fi qlubna u anke fi djarna nagħmlu sforz u ma noqogħdux lura. Iktar biex l-imħabba fraterna tissokta, irridu nissapportu l-xulxin, ngħadru l-xulxin, naħfru l-xulxin u jekk ikun hemm bżonn nirrestawraw lil xulxin. In-nuqqas ta' sabar, ma' xulxin ifixkel l-imħabba fraterna. L-imħabba tissapporti kollox, vera? L-imħabba tissapporti kollox. Mela ma nkunux irritati jew offiżi faċilment. Ħadd forsi ma sellimlek x'ħadd għalik. Le, ejjew ukoll ngħadru xulxin. Ejjew ukoll niftakru kemm Alla huwa paċenzjuż magħna, kemm jgħadirna, kemm jaħfrinna d-nubiet tagħna, kemm għandna bżonn naħfru d-nubiet tagħna. Mela jnimitawh. U jekk hemm bżonn ħanirrestawraw lil xulxin meta niżbaljaw. Jekk taf li ħuk iżbalja, mhux bil-fors kontra tiegħek, sir taf b'xi żball, b'xi tnub ta' ħuk,
inti tirrestawrah. Jiġifieri trid terġa' ġġibu lura għal pożizzjoni fejn kien. Inti kellek idea tiegħu, forsi hawn, x'kien sir taf li forsi din dan niżiltu hawn, però importanti li tirrestawrah. Galatin 6, vers 1. L-aħwa, imqar jekk wieħed jinqabad f'xi trasgressjoni, intom l-ispiritwali miskom tirrestawraw lit-tali bi spiritu ta' manswedudni. Biss ħares lek innifsek li ma tkunx inġarrab intu wkoll. Iftakar mela wkoll tirrestawra l-ħuk għaliex inti wkoll tista' tkun imġarrab u jkollok bżonn min jaħfirlek, min jgħadrek u min jirrestawrak. L-imħabba fraterna tissokta wkoll meta nedifikaw il-xulxin, ġifieri. Meta nibnu u ntejbu l-xulxin. All right? Jekk inti tibni l-ħaħuk l-oħtok u ttejbu, tikber l-imħabba fraterna. Kif ħanibnu l-xulxin? Number 1 billi nagħlmu l-xulxin. Min iħallik fl-ignoranza u fl-errur ma jħobbokx. Ftakara dik. Min ħallik fl-ignoranza u fl-errur ma jridx jgħalmek ma jħobbokx. Min jħobbok jgħalmek għaliex irid jibnik. Alright, issa tgħid li nagħlmu mhux bil-fors titlawnek u tagħmel il-bridka, mhux bil-fors, tgħallem il-xulxin b'diversi modi. Rajt xi ħaġa fi ktieb laqtitek qassamha ma' ħuk. Għaddejt minn esperjenza, taf li ħuk jew oħtok għaddejjem l-istess esperjenza, qassamha magħha. Nagħlmu l-xulxin. Dan huwa mod li nibnu il-xulxin u meta nibnu l-xulxin ħadd issokta l-imħabba fraterna. Nibnu l-xulxin meta nwidbu, nikkoreġu l-xulxin, jekk tara l-ħuk jew l-oħtok qed taqa' lura forsi mill-tendenza, jew ssir taf li qed taqa' lura, ssir taf li mhix qed titlob, qed titraskura l-qari tal-bibjej, issir taf u iddiba, ikkoreġih. Ovvjament, bit-tattika uża r-regoli li dejjem insemmu kif għandek tikkoreġi meta, imma kkoreġih. Ikkoreġu l-xulxin, għax huwa mod li nikbru fl-imħabba lejn xulxin. Hawnhekk nagħmel kelma brekit. Għal miż-żewġin li intom fil-mulejn. Li tnejn intom qegħdin hawn ġifieri, widbu l-xulxin bl-imħabba. U meta martek jew żewġek jikkoreġik, kun umli u mhux tgħidlu tindaħal, jew mhux aħjar tarġa' tagħmel int. Jiġbidlek l-attenzjoni bl-imħabba, isma' narak m'għandekx titlob kif kont, tintaħ isma' affarijiet tiegħi. Ejjew nkunu umli, mod speċjali bejn miż-żewġin u ovvjament anke bejnietna. Għalhekk importanti li nedifikaw il-xulxin, nibnu l-xulxin. Jekk ukoll trid tagħmel xi ħaġa inti biex tara l-imħabba fraterna tikber, inkoraġġixxi lil ħutek. Stimulhom, anqalhom, ħeġġiġhom il-qudiem. Ebrej 10 vers 2. Ħan ikkonsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-opri tajba. Nerġa' ngħidlek meta kienet l-aħħar darba li jint inkoraġġejt lil ħuk jew oħtok b'xi mod. Tiftakar meta kienet l-aħħar darba u kif inkoraġġejtu? Attent u attenta inti għas-sinjali tal-iskoraġġiment. Aħna nitkellmu bejnietna. U għandna tendenza li nitfgħu sinjali. Ma niġix fuq u ngħidlek jista' jkun ta' minnu qrib xulxin nagħmluha di u ngħidlek isma' ħossni vera skoraġġut. Jien nagħmilha magħkom, nagħmilha ma' Marti direttament mhux qogħod indur mal-lewsa, ma kultant ċertu nies jitfgħulek sinjal. Oqgħod attent għax qed jgħidlek li hu skoraġġut, hekk intix attent xejn. Jekk tinduna b'daw is-sinjali tista' tinkoraġġiha. Importanti li nikbru f'din l-erja wkoll. Għaw xi wħud minna vera jistħu. Għaw xi wħud minna timidi, mhux kulħadd huwa outgoing vera, ħarsu madwarkom. Inkoraġġixxi dawk l-aħwa b'imħabba, isma' għamel pass, qatt ma ftaħt ħalqek biex titlob, isma'. Prova, għamillu kuraġġ, jew qatt ma attendejt għal dik il-laqgħa. Għamel pass, inħeġġu l-xulxin, nixprunaw xulxin il-qudiem għax dan huwa mod li l-imħabba fraterna tikber. Meta aħna ninkoraġġixxu l-xulxin. Jekk trid tagħmel xi ħaġa wkoll biex l-imħabba fraterna tikber, farraġ lil ħuk kemm hija importanti li.
kemm nibżgħu kultant noqogħdu lura għax tajt aħjar ma ngħid xejn għax iktar narraqa. Kol kemm aħna ħanaddu miż-żmien bez vera, u tinduna, jekk tinduna li ħuk jew oħtok għajjien għandha problema, farraġa, tija l-komfort, kif tgħidli. Kelma mill-iskrittura mhux qed ngħidlu waqbad vers u ċappa sura ma' wiċċa bil-vers għax il-mulej qal imma sammaħħa xi kelma ta' inkoraġġiment, xi parti minn san, ħsieb tiegħek. Nadru wkoll importanti li nfarġu il-xulxin. Okay? Nfarġu l-xulxin mhux biss bil-kliem, anke billi nerfgħu it-toqgħod ta' xulxin. Jekk taf li hu koħtak għandha diffikultà u tista' inti titfa' l-ispalla tiegħek u anke tgħin b'mod prattiku għamilha. Għamilha. Ejjew nofru għajnuna prattika wkoll il-xulxin, infarġu l-xulxin ukoll anke billi nitolbu għal xulxin. Bniedem li għaddej minn diffikultà, x'faraġġ li nitolbu għalih. Ngħid għalija jiena personali. M'hemmx ħsieb li lili jagħmilli kuraġġ iktar milli xi ħadd jiġi għax vera u jgħid li isma' nitlob għalik. Inħossni f'daqqa waħda elevat. Daqshekk, għax xi ħadd jitlob għalija, għax naf il-qawwa tat-talb. Naf li dak li tipoġġini f'idej Alla. Fejn aħjar nista' nkun jekk mhux f'idejn dak li tieħu ssibi u li niftakar fiha. Mela ejja wkoll infarġu l-xulxin b'diversi modi. Nagħmlu l-ġid ukoll il-ħutna fil-fidi u fl-imħabba. Nagħmlu l-ġid il-xulxin. U tafu kif l-imħabba fraterna tissokta meta dan nagħmluh. Ħafna. Galatin 6:10. Hekk mela, dment li għandna l-opportunità ħanamlu l-ġid ma' kulħadd, speċjalment ma' dawk ta' dar il-fidi. Ninkoraġġikom, rawmu fikom dik il-mentalità. Alright? Jisa tberreġ ġo moħħkom anke meta tiġuha mhux biss illi kif ħanagħmel il-ġid lil xi ħadd? Kif nista' ngħin lil xi ħadd jien illum? X'ħanivvinta biex ngħin il-ħuti. Mid-dar tkun id-dar kwieta waħdek jew anke hawnhekk rawhem fik dil-mentalità. X'ħanaqbad nagħmel biex ngħin il-ħuti. Għaliex meta qed nagħmel dan jien ħankun qed nagħti kontribut biex l-imħabba fraterna tkompli tikber. Punt importanti fuq dan kollu, din l-imħabba fraterna l-aħwa rridu nurwa b'daw il-modi li semmejna ma' kull persuna fil-ġemgħa. Mhux ma' xi wħud li għandna grazzja magħhom. Nafu, xi wħud maqtugħajn wisq. F'ġemgħa bħal din ninnotawhom aħna ċriki. Ara inti, għandek dejjem l-istess ċirku ta' 4 min-nies, meta tiġi dejjem tkellem lilhom u lilhom biss. U l-oħrajn barra miċ-ċirku isom ma jeżistux. Wessa ċirku. Dawn l-affarijiet irridu nibdew nagħmluhom ma' xulxin. Anki ma' dak il-ġuvnott li forsi qatt ma kellimt, anke ma' dik il-mara anzjana li qatt ma kellimt, tinkludi fiċ-ċirku tiegħek. Alright, ma nkunux ristretti, magħluqin fiċ-ċriki u nuru biss imħabba b'dal modi ma' dawk li qegħdin fiċ-ċirku tagħna u ma' ħadd iktar. Again, xi wħud minna riservati, vera, xi wħud minna mistħija u jsibuha diffiċli. Forsi japproċċjaw u jirrelataw ma' ħadd ieħor, imma l-aħwa din trid tingħeleb. Jekk inti ssibha diffiċli li tagħmel pass tkellem minn xi ħadd, itlob l-Alla. Alla jnuna. Tajt imma kif ħammur xaqbad ngħid, itlob l-Alla, Alla jnuna. U Alla jtik l-għajnuna biex tagħmel dal-pass. Pass żgħir ma' persuna waħda li qatt ma kellimt. U ibda bil-mod il-mod. Imma rridu nagħmluh għaliex aħna fid-dover illi nħobbu l-xulxin u dik ix-xulxin tinkludi il-kulħadd. Il-kulħadd din il-ġemgħa. Ta' importanti. Mela, ħadd is-sok tal-imħabba fraterna. Il-beġġ ewlenija bħala dixxiplu ta' Kristu, din hija l-beġġ. L-imħabba lejn l-aħwa. Mhux biss hija l-aqwa testimonjanza wkoll lid-dinja tal-ġenwinità tal-fidi tiegħek imma wkoll l-evidenza primarja għalik li inti mwieled jew imwielda mill-ġdid. L-aħwa din l-imħabba fraterna
kunu konxi li mhix ħadd issobta b'mod awtomatiku. Alright? Jiġifieri taħsbux li din ħatikber bejnietna u fostna b'xi mod spontanju hekk mingħajr sforz. Alright, idea żbaljata. Jekk maħniex ħaniffukaw fuqha, kull wieħed u waħda minna, u nimpenjaw ruħna l-koll fil-li nagħmlu xi ħaġa biex tikber, mhux tal-li ma tikbirx, ħadd majna, ħadd tibred u ħadd mut bil-mod il-mod. Ma nagħmlux l-iżbal li inħobbu l-xulxin ukoll fit-teorija bil-kliem dina tiġrilna aħna ħobbu l-xulxin bħall-aħwa. Imma hekk fil-prattika, fil-prattika tara jew ġast astrat tal-biċċa tax-xogħol. Tħobb il-xulxin bil-kliem jew fl-arja biss. Le. Kif rajna jew nħobbu l-xulxin bl-emil u fil-verità u nuru mħabbitna fil-prattika. Nafu ukoll li biex inħobbu b'dal mod ħajkollna nagħmlu sagrifiċċju. Ħafna drabi inti jkollok tinsa lilek innifsek u tpoġġi l-interessi ta' ħaddieħor ta' ħuk jew oħtok qabel tiegħek. Għaliex l-imħabba fraterna hija mħabba sagrifikali. Alright, ftakru għadi. Hija mħabba sagrifikali. L-istess wara kollox bħall-imħabba li biha ħabna Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk m'hemmx post tal-egoiżmu f'din l-imħabba. Ma nistax noqgħod inrekken jien għalija dak li tani Alla, kux talenti, saħħa, finanzi, imma b'xi mod baqal ukoll irrid naqsamhom ma' ħuti. Għaliex l-imħabba ukoll fraterna hija mħabba sagrifikali. Imħabba akbar minn din ħadd m'għandu illi wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ġesu għamlu dan, vera, u għamlu dan billi wasal sa fejn wasal. Sal-Kalvarju. Sal-Kalvarju wasal. Sa fejn lest li tasal int biex tħobb lil ħutek. Sa fejn lest li tasal biex turi din l-imħabba fraterna. Sagrifiċċju jew sagrifiċċji lesta jew lest li tagħmel biex tħobb il-ħuk jew il-loħtok fil-mulej. Xi ħadd qal li l-imħabba vera ma tistaqsix biss suppost nagħmel imma x'nista' nagħmel iżjed. X'nista' nagħmel iżjed. Allura l-aħwa mistoqsija tiegħi qed tieħdu dal-kmand bis-serjetà. Tieħdu dal-kmand biex tħobbu l-aħwa bis-serjetà. Ġieli tittestjaw lilkom infuskom bl-istess mod, tittestjaw erja oħra. Aħna nagħmlu autoeżaminazzjoni vera, nispera. U hemm diversi areas kif insejjer fit-talb, iddaħlu għadin. Kif isejjer fil-imħabba? Illum meta mqabbel ma' senilu, 5 snin ilu, hija tinħobb il-ħuti fil-prattika iktar jew le, jew inqas. U jekk tindunaw li qed tonqsu l-kuxjenza tagħkom hija daqshekk sensittiva li tixlikom bl-istess mod ta' nuqqas ta' mħabba li tixlikom bidnubi toħrovi, staqsu għalikom infuskom. Għaliex ħafna drabi aħna naqgħu lura dan il-mod. Mela ejjew millum ma noqgħodux nistennew l-ewwel nett il-ħaddieħor jurina mħabba. Imma aktarx nagħmlu l-ewwel pass aħna. Toqgħodx tistenna l-ħuk jiġi u jagħmel xi ħaġa minn dan li sema' u m'għamel inti ma' ħuk jew ma' oħtok. Jekk tieħu l-inizjattiva inti u jekk kull wieħed waħda minna nagħmlu l-isforz, nistgħu ndunaw u nikkonfermaw jgħaddi żmien il-imħabba fraterna ta' bejnietna tkompli tikber u mhux tibred. Ta' din hija t-talba u x-xewqa tagħna u jalla tkun it-talba u x-xewqa tagħkom li bil-kontribut li tagħtu l-imħabba fraterna tikber u mhux tibred. Amen.